60 sena ta' Malta indipendenti, 60 sena anniversarju mill-kisba li kienet frott il-viżjoni tal-Partit Nazzjonalista immexxi minn George Borch Oliver. Illum illi qed naraw il-bandira tagħna tperper fuq gżira indipendenti nifraħ magħkom u niftakar f'dawk kollha illi qabilna minn ftit u minn wisq, minn mod u minn bieħor ħatem biex jara dil-ġurnata. Matul il-jum ta' s-sibt il-poplu Malti Wawċi ċelebra it-twelid ta' stat sovran lura fil-21 ta' Settembru tal-1964, jum li eventwalment wassal għal kisbit l-oħrajn par Repubblika ta' Malta u isħubija ta' pajjiżna fl-Unjoni Ewropea. Il-21 ta' Settembru kien immarkat b'ċelebrazzjonijiet li saru b'tifkira ta' din il-kisba li fissret tant għal pajjiżna. ċelebrazzjonijiet bis-sem tal-banda tal-Forzi Armati ta' Malta. Blu l-awtoritajiet tal-pajjiż iqiegħdu l-fjuri f'riġlejn il-monument li jfakkar il-kisba tal-indipendenza fil-Furjana. Fosthom il-President tar-Repubblika Miriam Spiteri de Bono u l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech. Poġġew ukoll kuruni fost l-oħrajn mill-Prim Ministru Roberta Bela, dan fil-waqt li jinħaraq salut ta' 21 tir mill-Forzi Armati. Din tibqa' ġurnata speċjali immens għal poplu kollu. Mhux biss il-memorji ta' dak li seħħ fix-xara tal-Florjana, iżda memorji ta' kif konna kapaċi nelbu kull sfida u nirnexxu bħala pajjiż matul il-medda ta' snin. Fil-fatt il-21 ta' Settembru jfakkar il-jum illi fih il-Maltin u l-Awċin bi kburija raw il-bandira tar-Renju Unit niżla u mill-floka titla' għall-ewwel darba il-bandira Maltija bl-ilwien bojgħod u ħomor. Mument li tfakkar anka mill-Partit Nazzjonalista propju f'nofs il-lejl meta fi Pjazza Tritoni indaq l-innu Malti u ttajnet il-bandira nazzjonali tagħna.